Mal-ħajt tal-ġemb tal-Knisja tal-Patrijiet Franġiskani ta' Ġiesu fir-Rabat, naraw lapida li tfakkar personaġġ li huwa marbut ħafna ma' avvenimenti storiċi u politiċi li seħħew f'Malta ftit aktar minn 200 sena ilu. Din il-lapida qiegħda tfakkar lin-nutar Emanuele Vitale. Ir-raġuni il-għala din il-lapida tpoġġiet ma' dan il-ħajt huwa għax dan l-istess nutar Vitale kien ir-rettur tal-Arċikonfraternità ta' San Giuseppe li hija waqfa fl-istess knisja. Il-lapida hija sinifikanti. Apparti li tagħtina mill-ewwel indikazzjoni li dan il-personaġġ kien ir-rettur ta' din l-Arċikonfraternità, kien ukoll personaġġ li spiċċa bħala wieħed mill-kapijiet tal-Maltin meta ir-raħħala qamu kontra l-Franċiżi. Apparti dawn id-dettalji, hemm muri wkoll relief tiegħu u xi dettalji oħra. Naraw muri bis-salib ta' 8 ponot fuq sidru li jindika patriottiżmu lejn art welidu. Wara spaltu x-xellugija hemm muri il-bib prinċipali tal-imdina u fuq in-naħa l-oħra hemm l-immaġni ta' San Giuseppe, kopja tal-istatwa ferm venerata li tinsab fl-oratorju tal-Arċikonfraternità f'din il-Knisja. Emanuele Vitale twieled fl-1759 fir-Rabat. Il-familja tiegħu kienu mħarġa sew fil-liġi minħabba li kemm missieru uħutu kienu jew avukati inkella notara. Kollha kienu membri prattikanti tal-istess Arċikonfraternità. Meta fis-sajf tas-sena 1798 Malta ttieħdet mill-qawwiet navali Franċiżi, in-nutar Vitale ma kienx jaf li kien se jispiċċa wieħed mill-uffiċjali li ntażlu mill-istess Franċiżi biex jgħinhom fit-tmexxija ta' Malta. Fil-fatt, huwa inħatar bħala imħallef tal-paċi għad-distrett taż-Żurrieq. Iżda dan ma tantx kellu jdum. Fit-2 ta' Settembru, il-Maltin bdew il-qawmien tagħhom kontra l-awtoritajiet Franċiżi u jidher li Emanuele Vitale inħatar mill-ewwel bħala il-kmandant tal-Maltin. Kien hu li ħeġġeġ ħalli r-rabtin ineħħu l-fidet u affarijiet oħra prezzjużi li kien hemm fl-oratorju ta' San Giuseppe u joħduhom fid-dar tagħhom biex hekk ikunu ħbew. Il-qawmien tal-Maltin kompla jinfirex minħabba li nqatel il-kmandant Franċiż fl-imdina li kien mitfuħ mill-gallerija għal isfel. Vitale mill-ewwel ħejja pjan ħalli l-imdina tkun attakkata u fil-fatt spiċċat taħt idejn il-Maltin l-għada stess. In-nutar Emanuele Vitale kompla jingħata l-importanza kollha, anke meta kien hemm żewġ Maltin oħra li kienu parti mit-tmexxija tal-Maltin kontra l-Franċiżi. Il-ħidma tiegħu kompliet anke meta kien imwaqqaf fil-Kungress Malti. Dan beda jiltaqa' fil-Palazz ta' San Anton u Vitale kien jirrappreżenta lin-nies tal-imdina, ir-Rabat u Ħaddingli. In-nutar Emanuele Vitale baqa' rispettat mill-awtoritajiet Ingliżi wara tmiem tal-imblokk kontra l-Franċiżi, tantu hekk li ingħata diversi karigi li juru kemm kellhom rispett lejh. L-ewwel ma nħatar kien bħala logutenent tal-Isla, filwaqt li fl-1801 huwa kien ġie inkarigat biex ikun il-gvernatur ta' Għawdex. Iżda n-nutar Emanuele Vitale ma tantx kellu jdum f'din il-karika minħabba li miet fis-sena 1802. Indifen fil-matriċi ta' Għawdex dik li llum hija l-katedral.